L-Odwa tajba. Illum l-erba' 16 ta' Settembru infakru lil San Kornelju, Papa, u lil San Ċiprianu, Isqof u Martri. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju mmexxija minn Dun Matthew Police li ġie ordinat saċerdot is-sena l-oħra u bħalissa tiservi fil-parroċċja ta' Ħaddingli. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu kif il-kittieba u l-Fariżej kienu indifferenti u xettiċi għat-tagħlim ta' Ġwann il-Battista u ta' Ġesù. Mulej, iftaħ li widnejja għall-aħbar it-tajba tal-Evanġelju u għejn inwassal l-imħabba tiegħek lil min hu indifferenti għalik. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Illum kif tkellmet sew Catherine qed niċċelebraw il-festa ta' San Kornelju u San Ċiprianu. San Kornelju bħala Papa u anke sieħbu l-Isqof Ċiprianu tnejn ħadmu ħafna kontra x-xizmatiċi innovazzjani. Daw pratikament tafu li fi żmien il-martirju kien hemm il-biża' minn l-insara li jispiċċaw imutu jagħtu ħajjithom mela kellek grupp ta' insara li kienu ddeċidew li joħorġu mill-fidi nisranija u mbagħad nikkalma kollox pretendew li jidħlu jisu xejn mhu xejn. U t-tnejn li huma, speċjalment Ċiprianu, derilhom li jisma' l-fidi tagħna mhix xi ħaġa cheap, mhix xi ħaġa bla valur. Imma hemm bżonn li nieħdu commitment b'saħħtu għall-fidi tagħna. U allura b'dal ħsibijiet anke aħna nidħlu fil-preżenza tal-mulej, nitolbuh maħfra ta' kemm il-fidi tagħna kultant ħadniha biċ-ċajt jew ma tajniex il-valur biżżejjed li ħaqqa l-fidi tagħna. Għalhekk ejjew nersqu qudiemu nitolbuh maħfra. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom mulej ħnina. Int ir-rajjiet tajjeb li tara fin-naġ tiegħek, Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Jew matul il-Quddiesa niftakru f'tant ħutna li jinsabu persegwitati fl-artijiet tagħhom, u allura jew nitolbu l-mulejja tihom il-kuraġġ li jibqgħu ħadnu l-fidi tagħhom. O Alla, inti għażilt lil San Kornelju u San Ċiprianu u tajthom lil poplu tiegħek bħala rajja biżla u martri qalbina. Bit-tal tagħhom għatina li nitqawwew fil-fidi u nibqgħu sħaħ sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu, Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostol il-Korintin. Ħuti, intom ħabirku għal doni ola, imma jien nurikom triq li tgħaddihom il-koll. Li kont nitkellem bl-ilsna tal-bnedmin u tal-anġli bla ma kelli l-imħabba, kont inkun qisni strument tar-ram iżarżar jew platti ċekċku. U kieku kelli d-don tal-profezija u kont naf il-misteri kollha u l-erf kollu, kieku kelli l-fidi tiegħi sħiħa li nqanqal il-muntanji, imma ma kellix imħabba, jiena ma kont inkun xejn. U kieku kelli nqassam ġidi kollu fil-karità u nagħti ġismi għal ħruq bla ma jkolli mħabba, xejn ma jkun jiswili ta' ġid. L-imħabba taf tistabar u tħenn. L-imħabba mhijiex għajjura, ma tintefaħx biha nfisha.
Ma titkabbarx fuq l-oħrajn, ma tagħmilx dak li mhux xieraq, ma tfittix dak li hu tagħha, xejn ma tinkorla, ma żommx f'qalba għad-deni, ma tifraħx bl-inġustizzja, imma tifraħ bil-verità. Kollox tgħader, kollox temmen, kollox tittama, kollox tissapporti. L-imħabba ma tintemm qatt. Jgħibu l-profezziji, jisktu l-ilsna, jgħib l-erf. Għalissa nafu biċċa u l-profezzija tagħna hi nieqsa. Imma meta jfetx dak li hu sħiħ, jgħib dak li hu nieqes. Meta kont tarbija, kont nitkellem ta' tarbija, inħoss ta' tarbija, naħseb ta' tarbija. Meta sirt raġel, warrabt dak li hu ta' tarbija. Bħalissa naraw bħalli kieku f'mera, imċajpar, imma mbagħad naraw wiċċ imwiċċ. Issa naraf biċċa, imbagħad naraf bħalma jien magħruf issa. Issa hawn fidi, tama u mħabba. It-tlieta jibqgħu, il-kbira fosthom l-imħabba. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. San responsorjali ngħidu flimkien, ħin il-poplu dil-mulej għażel bwirtu. Ħin il-poplu dil-mulej għażel bwirtu. Faħru l-mulej bid-daq ta' ċetra, annulu fuq l-arpa baxar kordi, annulu għanja ġdida, doqqulu bis-sena u bleħen qawwi. Flimkien, ħin il-poplu l-mulej għażel bwirtu. Għax sewwa il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà u għamel, u jħobb id-dritt u s-sewwa, bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Flimkien, ħin il-poplu l-mulej għażel bwirtu. Ħin il-ġens l-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li hu għażel bwirtu. Ħadd tkun mulej it-tiba tiegħek fuqna, kif fik hi tama tagħna. Flimkien, ħin il-poplu l-mulej għażel bwirtu. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-mulej qal: ma' min mela se nxebbaħhom in-nies ta' dan iż-żmien, lil min jixbħu. Jixbħu lil qabda tfal bil-qiegħda fil-pjazza jgħidu lil xulxin u jgħidu: daqejnikom il-flawt u ma sfintux. Għannejnilkom għanja ta' niket u ma ħabbattux fuq sidirkom. Għax tassew, ġi Ġwann il-Battista la jiekol ħobs u lanqas jixrob imbit, u intom tgħidu li għandu fih xitan. Ġi bin il-bniedem jiekol u jixrob u tgħidu: araw xi bniedem wikkielu sakranazz ħabib tal-pubblikani u l-midinbin. Imma l-uliet ta' Alla kollha taw raġun lill-erf tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Żgur mhux forsi aħna l-koll familjari mal-ewwel qari li għadna kif smajna. Normalment l-ewwel qari mill-Littra lil Korintin kważi għandek ċans kbir li ħassibu fil-qari tat-tiġijiet. Normalment ukoll nabbinaw ħax minħabba l-imħabba fis-sagrament ta' żwieġ, allura jisu moħħna dejjem imur għal dal-qari. Però jekk ikonna nirriflettu ftit fuq l-ewwel qari, niftakru li aħna bħala nsara l-ikbar sejħa li għandna hija li nħobbu. U kif jgħid tajjeb San Pawl,
L-imħabba tinvolvi deċiżjoni. Però għalkemm ix-xewqa tagħna il ma' kull persuna li ltaqgħu magħha ninħobbuha, fl-esperjenza tagħna lkoll nafu li dan mhux possibbli. U allura bħala għajnuna naħseb li l-Vanġelu li għadna kif smajna jista' jtina ftit esperjenza ta' kif nistgħu ngħixu din l-imħabba. Għaliex quddiem l-inġustizzi ta' madwarna hija naturali li nħossuna kultant bla saħħa, u speċjalment il-weġġat fir-relazzjonijiet tagħna ħajqajmu emozzjonijiet b'saħħithom u ċ-ċansis huma li mhux se nibqgħu naraw ċar. Imma quddiem l-emozzjonijiet il-mulej jistedinna naħsbu ta' adulti. Anke kif jgħid San Pawl, meta kont naħseb ta' tarbija ma llum naħseb ta' adult. U l-mulej illum meta qabbilna ma' tfal, għaliex it-tfal ħafna drabi ir-realtà ħajarawha mill-lenti tagħhom. U allura fejn ma jaslux is-sensi ħatasal l-immaġinazzjoni. U nimmaġina li Ġesu qed jitkellem propju fuq dan, li aħna ħafna drabi niġġudikaw l-esperjenzi li niltaqgħu fihom, speċjalment esperjenzi li jweġġawna mill-lenti individwalistika tagħna, pratikament kif jagħmlu tfal. U forsi dan huwa challenge li qed jipprovdilna kemm il-Vanġelu kemm ukoll l-ittra lil Korintin. Isma', aħna msejħin li nkunu adulti. L-emozzjonijiet intitolati għalihom, għax l-emozzjonijiet huma don minn Alla għaliex jagħmluna bnedmin. Ma m'għandniex nibqgħu biss l-emozzjonijiet. Għandna nużaw ir-raġuni, għandna nużaw l-erf. Għaliex l-erf huwa don mill-Ispirtu Santu wkoll. U allura permezz tal-erf iridu nitalmu niddixxernu s-sitwazzjonijiet. Huwa permezz biss tar-raġuni u tal-erf li aħna kapaċi nifmu s-sitwazzjoni li nsabu fiha mill-lenti tal-persuna l-oħra, u allura kapaċi nempatizzaw mal-persuna l-oħra. Għat-tfal huwa aċċettabbli li jitkellmu mill-emozzjonijiet tal-mument. Għalina le. Għalina l-mulet jistedinna nagħmlu qabża ta' kwalità u apparti li nindirizzaw l-emozzjonijiet naħsbu. U allura il-mulej inħossu li f'dan l-Evanġelu qed jistedinna li ma ħallux l-emozzjonijiet jiġru bina. U forsi kultant nagħmlu ħafna drama żejda, sitwazzjoni żgħira nħalluha tiġri bina għax l-emozzjonijiet jirkbuna. Imma biex verament inħobbu, biex verament inkunu ta' Kristu, irridu nitolbu l-grazzja li nevitaw ġudizzji maġlin. Għaliex l-emozzjonijiet ħajġaluna nagħmlu ġudizzji maġlin. Imma ejjew nitolbu l-grazzja li meta għandna xi ċirkustanza li nsibuha diffiċli, nifhem aħjar is-sitwazzjoni li nsab fiha. Nieħu l-perspettiva ta' min weġġani kif fakkarna l-Vanġelu ta' ġiex tieħdu tilu. Allura ma naġġilx fil-ġudizzju tiegħi. Jekk ikun hemm bżonn ukoll kif smajna fil-Vanġelu ta' ġiex tieħdu tilu, nitlob l-għajnuna ta' persuni oħra li jistgħu jagħmlu medjazzjoni bejnietna t-tnejn. U allura din ukoll titlob aktar paċenzja minni. U allura titlob atteġġjament aktar ta' adult minni. U jekk aqqas jekk ma nasal, immur għall-raba step li semma ġiex tieħdu tilu il-mulej. Nitlob għal persuni li naqsuni. Għaliex fejn ma nasal xien ħajasal it-talb. Fejn ma nasal xien bit-talb il-mulej ħajkabbar fija u ħajjirranġa s-sitwazzjoni hu. Għaliex l-imħabba wara kollox hija għażla. L-imħabba mhijiex emozzjoni, l-imħabba hija għażla. U l-adulti biss kapaċi jagħmlu l-għażla, tfal mhumiex. Allura jew nitolbu llum il-mulej biex nagħlaq fuq l-aħħar kelma li juża il-mulej fil-Vanġelu, jew nitolbu d-don tal-erf. Jew nitolbu l-mulej biex fina il-ċirkustanzi tal-ħajja tagħna innatfuhom ftit mill-emozzjonijiet u narawhom mill-erf u mir-raġun. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew hekk flok tal-bit tal-fidili nagħmlu ftit mumenti. Kulħadd fil-qalb tiegħu, speċjalment intom li qegħdin tarawna fid-djar tagħkom. Il-kol kemm aħna xi ħadd jew ieħor weġġana xi ċirkustanza umana
bil-fors ħaniltaqgħu ma' persuni li weġġajna u ma' persuni li weġġawna. Allura ejjew resquhom quddiem Alla mal-offerti tal-ħobs u l-inbit. U t-talba tal-offerti tagħna llum, it-talba tal-fidili tagħna tkun lista ta' ismijiet li weġġajnihom u weġġawna. Ħanippreżentawhom il-mulej biex hu ikunu li jsewwi ir-relazzjonijiet tagħna. Mulej, inti tafa il-kundizzjoni umana, inti taf kemm aħna flok nirraġunaw bil-ħsieb, niġru bl-emozzjonijiet. Għalhekk inħallu f'idejk dawn l-ismijiet li għadna kif esprimejna fil-qalb tagħna, ħossibhom int ħossib dawn ir-relazzjonijiet ma' dawn il-persuni. Ħajkun in-nuqqas ta' irf tagħna mimli bl-erf tiegħek u bl-imħabba tiegħek sabiex aħna induqu verament x'inhi l-imħabba, sabiex aħna verament tansara li aħna b'deċiżjoni fuq l-eżempju tiegħek nibnu il-bridges ma' min weġġana. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jien għal-mlejn dejk is-sagrifiċċju għat-tifiri. Ilqa' mulej l-offerti li l-poplu tiegħek qiegħed jagħmilek. F'ġieħ id-batijiet tal-qaddisin martri. U kif dawn l-offerti imlew bil-qawwa li San Kornelju u San Ċiprianu fil-persekuzzjoni li kellhom kontra tagħhom, hekk ukoll għamel li lilna fit-taħbit tagħna iżommuna sħaħ sal-aħħar. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżoħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irrodulek ħajr. Għaliex San Kornelju u San Ċiprianu ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu
b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Ożanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raħi bati ħajl-ħobs, ratti l-ħajr, qasam ta' id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħaj l-kalċi, reġa rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Ħabru l-mewt tiegħek mulej, xandru bil-ferħ hawn minn tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles u l-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħena lina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli ma' San Kornelju u San Ċiprijanu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nar il-mamudija tagħna irċivejna it-talba tal-missierna. Ħalli l-missierna tkun summary tal-fidi tagħna. U allura aħna ngħidu l-missierna għalkemm tallimniha meta konna tfal, illum li aħna adulti ħanifhmu sew il-kliem li qegħdin ngħidu.
ħalli l-biċċa aħfrinna bħal ma naħfru ma tkunx kelma li tallimniha meta konna tfal u bqajna sem, ma tkun verament commitment ma' Alla li iva hemm bżonn li naħfru. Ejjew ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru lil min ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-ena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħolix li tidħol saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bit-qarbina li għamilna mulej, fiċ-ċokontana nitolbuk
biex fuq l-eżempju tal-martri tiegħek San Kornelju u San Ċiprijanu nitwettqu bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex nagħtu xhieda tal-verità tal-Evanġelju. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, imbirku lil-mulej. Fisem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana, sma tal-tana, eħlesejna wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kien il-bidu sawdien tal-dejjem. Marja Santissima, uri l-inti jomna għalik isma tal-tana, Ġesu li twiet għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha u għejn lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum l-erba' qegħdin nikkonsidraw u nikkontemplaw il-misteri tal-għajt. Jew fl-ewwel misteru nikkontemplaw il-qawmin ta' Ġesu mill-mewt wara 3 ijiem. Fil-qabar Ġesu jirbaħ lill-mewt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, topalina mitimlin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, topalina mitimlin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, topalina mitimlin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-intijomna għalik jisma talb tagħna. Ġesu li twiet għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu, għafrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha wejn lil dawk li għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. Nikkonsidraw it-tieni misteru, Ġesu li tela fis-sema, però qabel ma tela jibgħat l-apostli tiegħu jagħmdu fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-intijomna għalik jisma talb tagħna Ġesu li twiet għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu, għafrinna dnubietna, aħrisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw it-tielet Ġesu li jibgħat l-Ispiritu Qaddis tiegħu fuq l-apostli u hemmhekk tingħata bidu għall-Knisja. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw ir-raba misteru, Marija li wara l-mewt tagħha tiġi mtella bir-ruħu bil-ġisem fis-sema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun iben bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw il-ħames misteru Marija inkurunata reġina tas-sema u tal-art minn Trinità Quddiesa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Jew ngħidu flimkien is-Salve Reġina. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek li ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva lilek li tnedu. Aħna li nibku norfqu f'dana l-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Tlob għalina Quddiesa Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. jew nitolbu skont il-bżonnijiet u l-fema tal-Papa għal dan ix-xahar. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għal l-erwieħ ħutna, jew nagħmlu mument żgħar ta' silenzju niftakru f'persuni familjari, ġirien tagħna, raba tagħna li ħallew din id-dinja, nitolbu għarruhom. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għatjom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu huma fis-slim. Amen. Għatjom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu huma fis-slim. Amen. Għatjom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu huma fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qattab tagħna. Missier Eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Quddies Alla. Ħenna lina. Trinità Quddiesa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama.
Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Ammara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Ammara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Ammara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddissin kollha. Itlob għalina. Sultana mnistra mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfridna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Jew inħejju ruħna ħanirċievu l-barka sagramentali. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla jeda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-demm għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Omm Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Il-lejla fis-6:15 fuq TVM2 se tixxandar il-Quddiesa tal-ingress solenni tal-Isqof Tawdex Anton Tewma mill-Katedral ta' Santa Marija fil-Belt Victoria. Illum id-Djoċeżi ta' Għawdex qed tiċċelebra wkoll il-156 anniversarju mit-twaqqif tagħha. Infakkarkom li min jixtieq jgħin li l-Knisja tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta, Kurja tal-Arċisqof, Pjazza San Kalċidonju il-Furjana. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu fuq 21-24-12-81 għal-aktar informazzjoni. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Aħna nkunu magħkom għada filgħodu fid-9:30. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb.